F'pajjiżna għall-ewwel darba wara ħafna snin il-qatt niżel taħt l-4,000. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-qatt niżel għal 3,750. Dan ir-riżultat inkiseb wara li kien hemm tnaqqis ta' 1,817 persuna jirreġistraw u tnaqqis fil-qatt kien irreġistrat fost persuni ta' kull età. Dawn huma riżultati ta' diversi miżuri li ħal-Gvern fosthom iċ-Child Care B'Xejn u l-inċentivi biex persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol, tant li l-persuni b'diżabilità fuq reġistru tal-qatt naqsu b'61 oħra. One News ħal-kummenti taċ-Chairman tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ Clyde Caruana. Il-qatt f'pajjiżna għall-ewwel darba f'diversi snin wara xieren ta' snin niżel taħt l-4,000 ruħ, propju 3,750 ruħ. Il-miżuri li ħal gvern fosthom l-introduzzjoni ta' child care, diversi miżuri sabiex persuni li kienu fuq il-benefiċċji soċjali jidħlu jaħdmu, l-inċentivi wkoll għal persuni b'diżabilità, miżuri oħrajn li stimulaw l-ekonomija. Dar riżultat kollu iwassal sabiex aktar nies jitilqu minn fuq il-benefiċċji soċjali, jidħlu fid-dinja tax-xogħol u għalhekk dar riżultat li qed naraw xahar wara ieħor mistenni nkomplu narawh fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Kollox jindika li s-suq tax-xogħol mhux biss qed joffri opportunitajiet għal dawk fuq ir-reġistru tal-qatt, iżda anke għal dawk li ilhom ma jkunu fuq ir-reġistru. Qed naraw żieda tan-nies li qegħdin jiġu impjegati u min-naħa l-oħra qed naraw tnaqqis fl-ammont ta' nies li qegħdin ifittxu xogħol ovvjament għaliex qegħdin isibu xogħol b'mod immedjat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll ikkummenta dwar dan ir-riżultat pożittiv. Fuq Twitter qal li din hija għall-ewwel darba f'36 sena. Innota l-iktar it-titjib fost iż-żgħażagħ u persuni vulnerabbli.